kif matul il-jum ta' tnejn it-television beda bl-iskeda l-ġdida, iżżanżu l-studios il-ġodda għad diversi programmi li jixxandru fuq dan l-istazzjon. Wara ħidma kontinua matul ix-xahar tas-sajf l-studios ta' Net Television ingħataw dera ġdida u anke l-istudio tal-aħbarijiet ta' Net News issa għandu dera aktar friska. F'din iskeda l-ġdida se jkun hemm drama kull filgħaxija, it-tnejn ikun hemm id-drama l-ġdida Del Minsi, fil-waqt li l-erba' se jkun hemm dram ġdid blisem Erba' għal Erba'. Il-ħamis filgħaxija jirritorna staġun ieħor ta' drama blisem Zernieq, fil-waqt li s-sibt filgħaxija se jkun hemm id-drama Eruq. Ma jgħossux ukoll programmi ta' diskussjoni fosthom il-programm popolari Net Live li jixxandar mit-tnejn sal-ġimgħa, il-programm Opinjoni li jixxandar il-ġimgħa filgħaxija, kif ukoll Magħkom li jixxandar it-tlieta filgħaxija. Apparti dawk hemm ukoll ħafna programmi b'temi varji b'mistiedna differenti, fosthom Bejnietna, Ġimgħa b'Ġimgħa, Tlaqna, Lejliet il-Festa, Flusek u Meander Arti u Kultura. Intant il-jum ta' tnejn ta' bidu wkoll għall-iskeda l-ġdida ta' Net FM b'taħlita ta' mużika, diskussjoni u divertiment għal kulħadd.